L-għodwa tajba u merħba bikom għal din is-sessjoni tal-Polza għadħul fl-iskejjel tal-Knisja. Illum ħanna il-Polza ta' Parteċipazzjoni għadħul fl-ewwel sena sekondarja tal-Bniet. Nilqakom fostna sabiex intellaw fl-imkien dawn il-Polz. Niddispjaċina li minħabba regolamenti tal-Covid intom ma tistawx tkunu preżenti magħna fis-sala, però ċertament tistgħu wkoll issegwu minn fuq l-internet dawn il-tluħ ta' din il-Polza. Aħna l-lum 13 ta' April, il-ħin huwa bħalissa il-11:09. Issa nibdew billi nagħmlu talba ċkejkna wara nagħmel daqsxejn spjegazzjoni ta' kif sa nimxu u wara nibdew intellaw il-polozz. Infakkar li intellaw il-polozz kollha li għandna għal dana. Nfakkarkom ukoll li tkunu tistgħu iċċemplu jekk ikolkom xi diffikultà fuq il-number 79515491 li jidher ukoll fuq l-screens tagħkom. Nibdew billi nitolbu ftit flimkien. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Bħalissa ninsabu fi żmien ta' wara lejt il-kbir, qegħdin niftakru fil-qawmien ta' Ġesu mill-imwiet, niftakru li huwa magħna u qiegħed magħna u jimlina bil-preżenza tiegħu u jinkoraġġina biex nimxu fuq it-tagħlim tiegħu u jinkoraġġina u jgħidilna li permezz tal-mewt tiegħu fuq is-salib huwa tagħna l-ħajja ta' dejjem. Nitolbuh biex aħna nibqgħu dejjem f'saħħitna u leali lejn il-weda tagħna lejn il-mamudija tagħna ta' insara u sabiex ngħixu kif huwa jixtieq. Nitolbu l-mulej anka għal-ulidna u għal-ulidkom sabiex huma wkoll jikbru f'din il-fidi li aħna rċevejna minn missierna San Pawl. Nitolbu flimkien kif għallimna Ġesu stess. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritin kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, ħafrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u daħanix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Ġesu, Giuseppi, Marija jitolbu għalina. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Mela, Sinjuri, natikom merħba għal dina sessjoni tal-Polozz għadħul fl-ewwel sena sekondarja għal Bniet. Dan il-proċess ma bedix illum imma beda f'Novembru meta ppubblikajna ir-regolamenti ta' dħul u immedjatament wara ilqajna l-ewwel applikazzjonijiet skont l-ewwel kriterju. L-ewwel kriterju prinċipalment jinkludi applikazzjonijiet tal-aħwa u tal-impjegati dawk huma l-aktar numerużi u għandna wkoll l-applikazzjonijiet ta' dawk it-tfal li ġejjin minn skola bla kontinwità. Tajjeb, jiġifieri skejjel tal-primarja fil-każ tal-Bniet għandna skola waħda li m'għandix għandha skola tal-primarja li mbagħad m'għandix skola sekondarja daw it-tfal m'għandhomx fejn jkomplu mhux bħall-iskejjel l-oħra. U nirreferi hawnhekk għall-iskola ta' Teresa Nuzzo tfal il-Bniet li jattendu din għall-iskola issa jkomplu fi skola oħra. Dawn applikaw mela l-aħwa l-impjegati u ta' skola bla kontinwità applikaw fl-aħħar ta' Novembru u l-bidu ta' Diċembru u meta ġejna f'Jannar qabel ma intom applikajtu lejn l-aħħar ta' Jannar il-bidu ta' Frar konna pubblikajna ċirkulari fejn tajnikom, informajnikom kemm kellna minn dawn l-applikazzjoni. Minn dawn l-applikazzjonijiet. Nfakkarkom li kellna 28 applikant. U dan ifisser li issa n-numru ta' postijiet li baqa' huwa ta' 34. Għaliex fil-bidu fil-regolamenti konna pubblikajna wkoll kemm kellna postijiet vakanti b'kollox li kellna 63 u meta minn 63 tnaqqas 28 jibqa' 34 post. Dina l-informazzjoni konna għaddejnijilkom propju f'Jannar qabel ma intom għamiltu l-applikazzjoni tagħkom. Ninformakom li aħna issa b'dan il-kriterju ta' applikanti oħra għandna 117 l-applikazzjoni. Dawn il-117 l-applikazzjoni sa ntellaw il-polza tagħhom kollha illum waħda wara l-oħra. Ifisser ukoll li l-ewwel 34 li se jkollhom li jiġu minn ta' quddiem l-34 dawn se jieħdu sehem mbagħad nhar il-ġimgħa fit-tieni polza fil-polza tal-għażla u għandhom post fi skola tal-Knisja tajjeb.
ikunu jistgħu jażlu wieħed mill-postijiet li aħna ikonna għandna available disponibbli għalikom. B'dispjaċir ngħid li jibqa' 83 applikazzjoni li m'għandniex post għalihom. Jista' jkun però li xi ħud minn dawn it-83, speċjalment dawk li jkunu ġew il-35, il-36, il-37, dawk li jkunu ġew immedjatament viċin sa fejn għandna postijiet illum, jista' jkun li l-qudiem nofrulhom post għaliex jista' jkun li xi ħadd minn dawk li applikaw iħassar jew jażel skola oħra jiddeċiedi li ma jmurx fi skola tal-Knisja u f'dan il-każ aħna nofruh lil min imissu, ġifieri l-ewwel il-35 u mbagħad il-36 u nibqgħu dejjem niżlin wieħed wara l-ieħor, dejjem nofru il-postijiet li jkollna lilkom u dan. Ninfurmakom li dan ma jsirx b'mod immedjat. Ma jsirx b'mod immedjat u laqqas fil-ġimgħat li ġejjin imma prattikament rridu ftit tax-xhur kważi għaliex jiddependi minn żewġ affarijiet. Waħda min-naħa tagħna għaliex aħna għandna ħafna iktar xogħol fil-proċess ta' dħul fl-iskejjel tal-Knisja. Nixtieq infakkar li ma neħdux ħsieb biss idħul fil-ewwel sena sekondarja Subien u l-Bniet, imma anke l-ewwel sena primarja Subien u Bniet, għat-tieni sena kindergarten Subien u Bniet u anke l-ewwel sena kindergarten Subien u Bniet. U dana kull darba tal-inqas kważi għandna anzi biex ngħidlek għandna kważi 4 laqgħat magħkom il-ġenituri tajjeb għaliex ikonna żewġ polots ħafna drabi ir-reġistrazzjoni u mis-sena l-oħra l-hawn sirna wkoll norganizzaw laqgħa għall-ġenituri li jkunu se jagħmlu l-għażla ta' skola. U dana kollu jrid jitqassam ma' dawn ix-xhur li ġejjin fil-fatt għandna sa l-bidu ta' Ġunju sabiex nispiċċaw dan il-proċess kollu. Ġifieri minnaħa waħda aħna ninsabu ħafna impenjati b'dan ix-xogħol kollu. Min-naħa l-oħra ma jiddependix minna mhux għal kollox għal ħafna. Għaliex dana biex aħna nofru post void biex jitbatta l-post irid xi ħadd jiddeċiedi li ħajibdel l-opinjoni tiegħu tajjeb. U għalhekk jiddependi mill-persuni, mill-ġenituri ta' xi ħadd li jkollu idejat oħra u jibdel il-ħsieb tiegħu. Però nassigurawkom li hekk kif ikollna xi ħadd li jibdel il-pożizzjoni tiegħu, il-deċiżjoni tiegħu, aħna sa nċemplu lil min imissu tajjeb. Issa, jien ma baqalix ħafna iktar x'ngħidilkom ħlief li nagħtu bidu għal proċess tal-għażla, però qabel għandna l-għażla l-kbira, mhux l-għażla, skużawni, il-Polza, qabel il-Polza l-kbira għandna wkoll ftit polot żgħar ta' tfal li għandhom ħuthom diġà fi skola tal-Knisja, tal-Bniet, però m'għandhomx post fejn jidħlu. Għaliex kif għattilkom l-iskejjel sekondarji għandhom diġà wkoll l-iskola primarja u tfal mill-6 sena primarja jitilgħu għal Form 1. U għalhekk jekk l-iskola kienet mimlija bit-tfal fil-6 sena, fil-Form 1 sa tkun mimlija wkoll tajjeb. U allura jekk ikun hemm tfal oħra anke jekk huma tal-aħwa jew tal-impjegati ma m'hemmx post għalihom sakemm ma jitlaqx xi ħadd. U dawn ukoll bħalma kont qed nispjega għall-applikanti oħra qegħdin biċ-ċans li jistgħu jidħlu bil-kriterju tal-aħwa jekk xi ħadd minn dawk li ġiġa qegħdin f'din l-iskola fl-iskola partikolari tagħhom iħassar u jibdel l-opinjoni tiegħu. Sabiex ikonna kollox ġiġa organizzat, sa ntellaw dawn il-polots bejn dawn l-aħwa fid-diversi skejjel. Għandna grupp mill-St. Dorothy Zebbuċ, għandna grupp għal St. Francis ta' Sliema, għandna grupp għal St. Joseph Blata u għandna grupp għal St. Joseph Sliema. Naraw bil-ewwel Polza li hija ta' St. Dorothy Zebbuċ, fejn għandna żewġ applikanti sa ntellaw il-Polza bejnietom biex jekk f'din l-iskola jinħoloq post vakanti inkunu nistgħu nofruh mill-ewwel lil min jiġi l-ewwel f'din il-Polza żgħira li se nagħmlu propju issa. U l-ewwel waħda li ġiet hija propju dik li għandha number 2383 Katrina Mikallef.
Fit-tieni post għandna li 2696 Victoria Farrugia. Victoria Farrugia. Din kienet il-polza ċkejkna għadħul f'St. Dorothy Ħażebbuġ. Issa ngħaddu għal polza oħra ċkejkna wkoll, però qabel ħanerġa' naqra r-riżultat. Fl-ewwel post għandna lil Katrina Mikallef bin-number 2383 u fit-tieni post għandna lil Victoria Farrugia bin-number 2696. Dan għadħul f'St. Dorothy Ħażebbuġ. Issa ħantellaw polza bej 4 applikanti għadħul f'St. Francis ta' Sliema. Ekku għandna l-ewwel polza li ġejja issa li hija ta' 2442 Kira Baldacchino li għandha huwa wkoll qed japplika għal Form 1. Għandna wkoll li 2141 Amy Grek. U bat għandna li 240 lil Svenja Vassallo. Bat għandna li 2687 Ela Fej Ketkuti. U dik kienet il-polza ċkejkna għadħul fis-St. Francis ta' Sliema. Nerġa' naqra r-riżultat ta' din il-polza. Fl-ewwel post għandna lil Kira Baldacchino bin-number 2442. Fit-tieni post lil Amy Grek 2141. Fit-tielet post għandna lil Svenja Vassallo bit-2340. Fil-raba post għandna lil Ela Fej Ketkuti bin-number 2687. U issa għandna l-polza ċkejkna bejn żewġ applikanti għadħul f'St. Joseph Blata il-Bajda. To 620 Amy Camilleri. Umbat għandna lil Sara Police 2200. Ekku, dik kienet il-polza ċkejkna għadħul f'St. Joseph Blata l-Bajta. Il-riżultat tagħha huwa fl-ewwel post għandna lil Amy Camilleri 2620. Fit-tieni post għandna lil Sara Police bin-number 2200. Issa għandna l-aħħar polza ċkejkna għadħul f'St. Joseph ta' Sliema. Għandna żewġ applikanti u l-ewwel riżultat, l-ewwel polza huwa ta' 2723 Eve Contaldo. U fit-tieni post għandna lil 2158 Amy Buħaġar. Dawk kienu l-4 polos ċkejknin li kellna bejn l-aħwa. Nerġa' naqra r-riżultat ta' dħul tal-polza bejn ta' St. Joseph ta' Sliema. Fl-ewwel post għandna lil Eve Contaldo bin-number 2723 u fit-tieni post għandna lil Amy Buħaġar bin-number 2158. Mela dawn kienu l-4 polots ċkejknin bejn aħwa li għandhom ħutom diġà fi skola tal-Knisja, imma sfortunatament m'għandniex post disponibbli għalihom għaliex kif ġiġa spjegajt it-tfal mill-primarja jimlew il-postijiet tas-sekondarja u sabiex ikonna post xi ħadd iħassar jitlaq minn dik l-iskola. Jekk jagħmel dan l-ewwel jidħlu dawn l-applikazzjonijiet tal-aħwa u ħanimxu skont ir-riżultat ta' din il-polots ċkejknin li għamilna tajjeb. Issa ħanaddu għal polza tal-tielet kriterju, għandna 117 l-applikazzjoni, ekku bdejna bl-ewwel polza u santellawhom kollha waħda wara l-oħra. Wara kull 12 il-polza li ntellaw nerġa' naqrhom waħda wara l-oħra u tkunu tistgħu taraw anke r-riżultat fuq l-screens tagħkom. Mela fl-ewwel post għandna li 3737 Faith De Battista. 5472 Maja Kakija. 3720 Buġejja Xkembri Maja. 3850 Camilleri Ember.
6202 Mifsud Julia Marie. 6827 Thea Fenek. 6092 Sara Ketkuti. 3592 Bartolo Alicia. 4968 Cenere Leone Ganado. 5506 Katrina Camilleri. 4034 Shanezea Vella Bianco. 5455 Lea Teuma. Nerġa' naqra l-polza ta' dawn l-aħħar 12 li għadna kif rajna l-ewwel grupp li kellna nibdew bin-number 1 li hija Faith Debattista bin-number 3737. Tieni post Maja Kakija 5472. Tielet post Maja Buġejja Xkembri 3720. Raba post Amber Camilleri 3850. Fil-ħames post Mifsud Julia Marie 6202. Fis-sitt post Thea Fenek bin-number 6827. Fis-seba post għandna lil Sara Ketkuti 6092. Fit-tmiem post Alicia Bartolo 3592. Fid-disa post lil Cenere Leone Ganado 4968. Fl-10 post Katrina Camilleri bin-number 5506. Fil-11 il-post lil Shanezea Vella Bianco 4034. Fit-12 il-post li Teuma bin-number 5455. Dawk kienu l-grupp tal-ewwel 12 l-applikazzjoni li kellna u issa ngħaddu għat 13 l-applikazzjoni li hija tan-number 5065 Greg Lea Rose. Għandna l-number 5830 El Sadi Rayhana. 6045 Giulia Bonello. 4768 Troia Maya. 6746 Eliana Zishan. 6080 Rihanna Fenek. 'Aislinn Camilleri 6705. Azzopardi Cristina 6445. 5273 Sultana Kylie. 5791 Shalaya Teuma. 5784 Buhajar Desire. 5468 Shaya Grek. Issa għanna nerġa' naqra l-grupp ta' l-aħħar 12 l-applikazzjoni, nibda mit-13 li hija ta' Lea Rose Grek 5065. Fl-14 il-post Rahjana El Sadi 5830. 15 il-post Giulia Bonello 6045. 16 il-post Maja Troja 4768. 17 il-post Eliana Zishan 6746.
Fit-18 il-post Rihanna Fenech bin-number 6080. Fit-19 il-post il-Aislinn Camilleri 6705. Fl-20 post il-Kristina Azzopardi bin-number 6445. Fil-21 post għandna lil-Kajli Sultana bin-number 5273. Fit-22 post għandna lil-Xalaja Tewma bin-number 5791. Fit-23 post għandna lil-Desire Buħaġar bin-number 5784. Fl-24 post għandna lil-Xaja Grek bin-number 5468. Issa jmiss fil-25 post l-applikazzjoni hija ta' 2687 ta' Ella Fej. 2687. U issa għandna lil-4358 Bezzina Rebecca. 3854 Amy Vella. 5288 Galia Nirvana. 2383 Katrina Mikallef. 6645 Mylene Gatt għanda oħta qed tapplika fil-Kinder 1. 3739 Kira Borch. 5499 Elena Loddo. 5479 Laila Police għanda oħta wkoll tapplika fil-Kinder 1. 4245 Marmara Martina. 6068 Lea Grishti. 5102 Buve K. Nerġa' naqra l-aħħar 12 l-applikazzjoni nibda mill-25 li hija ta' Ella Fej Ketkuti bin-number 2687. 26 post Rebecca Bezzina 4358. 27 Amy Vella 3854. 28 post Nirvana Galia 5288. 29 post Katrina Mikallef 2383. Fi 30 post Mylene Gatt bin-number 6645. Fil-31 post għanna lil-Kira Borg bit-number 3739. Fil-32 post għanna lil-Elena Loddo bin-number 5499. Fil-33 post għanna lil-Laila Police bin-number 5479. Fl-34 post għanna lil-Martina Marmara bin-number 4245. Fil-35 post għanna lil-Lea Grishti bin-number 6668. U fil-36 post, skużawni, il-number huwa ta' 6068 ta' Grishti Lea. U fil-36 post għanna lil-K Buve bin-number 5102. Intella u s-37 post għanna lil-3718 Kawka Manuela. 6706 Majslanska Olivia Maja għanda oħta wkoll it-tapplika fil-Kinder 1. Għanna l-6487 Kawki Niki. 4111 Silvio Maria Emma. 2723 Contaldo Eve. 5963 Kawki Kliel. Għanda oħta wkoll it-tapplika fil-Kinder 2.
3997 Amy Kalleja. 4822 Jody Buzuttil. 4198 Jessica Eve 4198 Grishti. 2442 Kira Baldacchina li għandha huwa japplika fil-Kinder 1. Jew fil-Form 1. 6684 għandna lil Cherry Sapiano Jasmine. 5559 Panza Aurora. Nerġa' naqra dan il-grupp ta' 12 l-applikazzjoni, nibda bis-37 għandna lil Manuela Kawka bin-number 3718. 38 Olivia Maja Majslenska 6706. 39 għandna lil Niki Kawki bin-number 6487. Fl-40 post għandna lil Marija Emma Silvio 4111. 41 post Eve Contalto bin-number 2723. Fit-42 post għandna l-Kliel Kawki bin-number 5963. Fit-43 post għandna lil Amy Kalleja bin-number 3997. Fl-44 post għandna lil Jody Buzuttil bin-number 4822. Fil-45 post għandna lil Eve Jessica Grishti bin-number 4198. Fil-46 post għandna lil Kira Baldacchino bin-number 2442. Fil-47 post għandna lil Jasmine Sherry Sapiano bin-number 6684. U fit-48 post għandna lil Aurora Panza bin-number 5559. Issa ngħaddu għad-49 post u għandha n-number ta' 6609 Teja Zerafa. Għandha huwa wkoll qed japplika fil-Kinder 1. 2340 Zvenja Vassallo. 4122 Tanti Zenja. 4482 Mia Briffa. 3877 Alicia Falzon. Għanna 6324 Pirotta Rihana. Għanna l-4050 Cardona Laura. 5376 Darmanin Debono Chanel. 5301 Kylie Debono. 3777 Celine Kassar għandha huwa japplika wkoll fil-Form 1. 6523 Danisha Farrugia. 6396 Clara Spagnoli. Nerġa' naqra r-riżultat tal-aħħar 12 l-applikazzjoni. Nibda bid-49 post Teja Zerafa 6609. Fil-50 post Zvenja Vassallo 2340. Fil-51 post Zenja Tanti bin-number 4122. Fil-52 post għandna lil Mia Briffa bin-number 4482. Bil-53 għandna lil Alicia Falzon 3877. Fil-numru 54 għandna lil Rihana Pirotta bin-number 6324. U bat għandna fil-55 lil Laura Cardona bin-number 4050. Wara għandna l-56 lil Chanel Darmanin Debono bin-number 5376.
Fil-57 post għanna lil Kylie Debono bin-number 5301. Fil-58 post għanna lil Celine Kassar bin-number 3777. Fil-59 post għanna lil Danisha Farrugia bin-number 6523. Fil-60 post għanna lil Clara Spagnoli bin-number 6396. Issa ngħaddu għal 61 applikazzjoni li jeta number 6615 Liza Mifsud Bonnici. 5236 Janis Dalli. 3742 Erika Bonello. Kaylee Galia 5195. For 885 Giulia Maria Aquilina. 6160 Ria Gauci. 6274 Ella Fenek Attart. 4264 Hailey Fenek. 4587 Elise Pizzuto. 5452 Maraja Mejla. L-applikazzjoni li jmiss hija tan-number 6543 Maraja Camilleri. 5153 Chanel Maraja Bonnici. Nerġa' naqra r-riżultat tal-aħħar 12 l-applikazzjoni nibda bil-61 ta' Liza Mifsud Bonnici bin-number 6615. Fit-62 post għandna lil Janis Dalli bin-number 5236. Fit-63 post għandna lil Erika Bonello bin-number 3742. Fl-64 post għandna lil Kaylee Galia bin-number 5195. Fil-65 post għandna lil Giulia Maria Aquilina bin-number 4885. Fil-66 post għandna lil Ria Gauci bin-number 6160. Fil-67 post għandna lil Ella Fenek Attard bin-number 6274. Fit-68 post għandna lil Hailey Fenek bin-number 4264. Fit-69 post Elise Pizzuto 4587. 70 post Maraja Mejla 5452. 71 post Maraja Camilleri 6543. 72 post Maraja Chanel Bonnici 5153. Issa ngħaddu għat 73 applikazzjoni li hija ta' 5473 Chanel Farrugia. 3613 Tarhuni Leticia. 6207 Mula Yasmin. 4711 Bateson Amy Sinead. 5390 Lea Falzon. 5007 Amber Bellia. 5946 Hailey Shikluna. 2200 Sara Police. 6121 Chloe Holland Attard.
5503 Rihanna Asha. 6656 Dolce Aurora. 5992 Kaja Farrugia. Sa nerġa' naqra l-aħħar 12 l-applikazzjoni u nibdew issa minn number 73 Xajel Farrugia 5473. 74 post Leticia Tarhuni 3613. 75 post Jasmine Mula 6207. 76 post Sinead Amy Battison 4711. 77 post Lea Falson 5390. 78 post Amber Bellija bin-number 5007. U fid-79 post għandna lil Hailey Xikluna bin-number 5946. Fit-80 post għandna lil Sara Police bin-number 2200. Fil-81 post lil Chloe Holland Attard bin-number 6121. Fit-82 post għandna lil Rihanna Asha bin-number 5503. Fit-83 post għandna lil Aurora Dolce bin-number 6656. U fl-84 post għandna lil Kaja Farrugia bin-number 5992. Issa nkomplu bil-polza li jmiss li hija tal-85 post li hija ta' 4754 Cacciattolo Charlene. 6162 Stephanie Zammit Saliba. 4593 Enya Zammit. Marija Sammut 5759. Għanda oħta tapplika wkoll fil-year 4. 6067 Alenia Borch. 2141 Amy Grek. 5901 Noemi Borch Sherry. 5750 Michaela Pipi. 2158 Amy Buhajar. 6395 Tomasini Francesca. 4603 Siena Wiltshire. 5391 Faith Leona Mercia. Nerġa' naqra r-riżultat tal-aħħar 12 l-applikazzjoni nibda mill-85 li hija ta' Charlene Cacciattolo bin-number 4754. 86 Stephanie Zammit Saliba 6162. 87 Enya Zammit 4593. 88 Marija Sammut 5759. 89 Alenia Borch 6067. Fid-design post għandna lil Amy Grek bin-number 2141. Fil-91 post għandna lil Noemi Sherry Borch bil-5901. Fil-92 post għandna lil Michaela Pipi bil-5750. 93 post għandna lil Buhajar Amy bin-number 2158. Fl-94 post Francesca Tomasini 6395. 95 post Siena Wiltshire bin-number 4603. U fit-96 post għandna lil Faith Leona Mercia bin-number 5391. Issa jmiss il-numru 97 li huwa ta'
6642 Emilia Borg Valentina. 4489 Maria Sole Mancuso. 5641 Thea Camilleri Brennan. 2620 Amy Camilleri. 6829 Nazrin Ebiad għandha huwa qed japplika wkoll fil-Form 1. 6450 Camilleri Courtney Marie. 4158 Shazy Pulucino. 4939 Alia Farrugia Portelli. 4041 Naomi Ajus. 4548 Ella Camilleri. 4783 Mattea Borg għandha l-loħta tapplika wkoll fil-year 4. 5950 Mackenzea Ajus. Naqra r-riżultat tal-aħħar 12 l-applikazzjoni nibda bis-97 Emilia Borg Valentina 6642. 98 Sole Mancuso Maria 4489. 99 post Thea Camilleri Brennan 5641. Fil-mid post għanna l-Amy Camilleri bit-2620. 101 Nasrin Ebiad għanna 6829. U fil-102 għanna l-Marie Camilleri Courtney bin-number 6450. Fil-103 għanna l-Shazy Pulucino 4158. 104 Alaja Farrugia Portelli 4939. 105 post għanna l-Noami Ajuz 4041. 106 Ella Camilleri 4548. 107 post għanna l-Mattea Borg bin-number 4783. Fit-108 post għanna l-Mackenzea Ajuz bin-number 5950. Issa jmiss il-109 post risqin lejn l-aħħar ta' din il-Polza u għanna l-6007 Mikaja Eve Camilleri. 6774 Ellul Emika. 5792 Sofia Re. 5799 Susanna Overskook. 5994 Cassidy Vassallo Axisa. 6003 Chloe Grek. 6014 Christy Vella. 5702 Ella Conti. 3692 Sky Vella Rizzo li għandha huwa wkoll qed japplika fil-Form 1. Dik kienet l-aħħar polza li kellna, se nerġgħu naqlaw ir-riżultat ta' dawn l-aħħar kandidati li għadna kif rajna r-riżultat tagħhom. Tajjeb, u nibdew bin-number 109 fejn għandna lil Mikaja Eve Camilleri 6007. Fil-110 għandna lil Emika Ellul bin-number 6774. Fil-111 il-post għandna lil Sofia Re bin-number 5792.
Fil-112 il-post għandna lil Susanna Overskuk bil-number 5799. Fil-113 il-post għandna lil Cassidy Vassallo Aksisa bil-number 5994. Fil-114 il-post għandna lil Chloe Greg bil-number 6003. Fil-115 il-post għandna lil Kristi Vella bil-number 6014. Fil-116 il-post għandna lil Ella Conti bil-number 5702. U fil-117 il-post għandna lil Sky Vella Rizzo bil-number 3692. Dik kienet il-polza għadħul fil-ewwel sena sekondarja tal-Bniet. Infakkar li x'jiġifieri. Mela, kellna 117 l-applikazzjoni, kien baqanna 34 post u dawk li ġew fl-ewwel 34 post issa jgħaddu għat-tieni polza. Jekk ikonna xi aġġustamenti oħra ninfurmawkom ukoll fir-riżultat li ntella u nfakkar li r-recording ta' din il-polza jidher saħda fuq il-website tal-Knisja kemm ir-recording u anke ir-riżultat ta' din il-polza. Nhar il-ġimgħa wkoll fl-istess ħin fil-11:30 minn għalija sa nikdbulkom ukoll permezz ta' email ikonna t-tieni polza, il-polza ta' l-għażla li tiddetermina min se jagħżel l-ewwel, it-tieni u t-tielet meta nagħmlu l-għażla ta' skola. Tajjeb, jiena ma baqali xejn iktar li nirringrazzjakom tal-li segwejtuna, nirringrazzja t-tim ta' dħul fl-iskejjel tal-Knisja, nirringrazzja lin-nutar li segwa u ċertifika kull polza li tellawna, l-We Media li jagħtuna dan is-support, l-uffiċjali tal-Kurja u tas-Segretarjat tal-Edukazzjoni Nisranija li jagħtuna s-support u l-ħidma tagħhom u l-kapijiet tal-iskejjel tal-Knisja. Nirringrazzjakom u nawguralkom kull ġid. Il-ġurnata tajba.